Is-sibt li ġej il-banda tal-Korp tal-Pulizija ser ittella kunċert vokali u strumentali ta' mużika sagra u funebri fil-Katedral tal-Imdina. Il-kunċert se jġib l-isem ta' La Via del Calvario. F'konferenza tal-aħbarijiet, l-assistent kummissarju Entni Kassar li hu wkoll is-surmas direttur tal-banda qal li l-kunċert u wieħed minn triloġija ta' kunċerti mifruxa matul din is-sena u li fija qed jiġi ċċelebrat il-25 anniversarju mit-twaqqif tal-banda. Din is-sena wkoll qed jiġi ċċelebrat il-205 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp. Is-Sur Kassar qal ukoll li dan huwa t-tielet kunċert fis-sensiela ta' kunċerti għal żmien il-ġimgħa mqazza fil-Katedral tal-Imdina. Tkellem dwar is-selezzjoni mużikali ta' dan il-kunċert. Għandna mużika għal abbinata ma' żmien il-ġimgħa kbir, ma' żmien il-ġimgħa mqazza, għandna mużika sagra kif ukoll mużika funebri. Hemm żgur jiġifieri li huma kollha siltiet tal-widna illi sieħu biex irihom kull min jiġi għal dan il-kunċert. L-assistent kummissarju Kassar qal kif apparti il-banda tal-Korp se jieħdu sem qatt ta' personalitajiet u anke il-Kor Amadeus. Biex wieħed jattendi għal dan il-kunċert għandu jakkwista l-biljetti tiegħu mill-Kavallier ta' San Ġak Bulbelt Valletta, mid-Dar tal-Providenza jew mill-Kunsill Lokali tal-Imdina għal 10 euro. Id-dħul kollu minn dan il-kunċert se jmur għad-Dar tal-Providenza. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.